Jekk sfajt vittma ta' reat kriminali, sew jekk kien serq minn darek jew minn fuqek fil-pubbliku, jew anke sfajt vittma ta' xi forma ta' abbuż anki sesswali, aġenzija apposta se tiggwedak u tappoġġjak biex teleb dan il-kapitlu illi donnu staġnalek ħajtek. Il-Victim Support Agency twaqqfet f'April li għadda u għada qed tespanti anki fir-riżors uman. Farrugia, Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija, spjeganna illi s-servizzi kollha iduru mal-bżonnijiet tal-vittma skont il-każ tagħha. L-Aġenzija hemm waqfa biex tisma' u tifhem lill-vittma. Ħafna vittmi tal-kriminalità jfu jispiċċew f'sitwazzjoni fejn ma jafu se jaqbdu jagħmlu. Aħna qegħdin hawnhekk biex nofru support immedjat lill-vittma li tkun sofrit minn azzjoni kriminali, il-vittmi tal-kriminalità. L-Aġenzija ġiet illanċjat reċentament f'April li għadda u hija magħmula minn tim multidisciplinari. Mara għandna membri mill-Korp tal-Pulizija, għandna membri mill-Probation and Parole, għandna wkoll l-uffiċjali ngħidulhom l-Emotional Support Case Officers. Spjeganna wkoll li primarjament l-Aġenzija tispeċjalizza fi 3 tipi ta' appoġġ lill-vittmi. Wieħed support emozjonali, nofru wkoll jekk ikollu bżonn gwida legali u kif ukoll nagħtu informazzjoni dwar il-każ. Sewwa, nofru wkoll ir-raba servizz li huwa f'każ li jkun hemm aggressur li qiegħed jinżamm taħt il-kustodja fil-ħabs, aħna informaw lill-vittma meta il-persuna tkun ħirġa mill-ħabs. Għallinna wkoll x'rapporti huma l-iżjed komuni. Kien konna nagħmlu klassifika żgħira qed naraw ħafna rapporti ta' vjolenza domestika, qed segwit minn azzjonijiet relatati ma' serq kif ukoll frodi. Dak huwa sinjal ċar li l-għarfien qed jikber. Huwa sinjal ukoll li rridu nkomplu l-għarfien fuq offiżi oħra kriminali. Jiġifieri huwa parti mix-xogħol tagħna. Kull informazzjoni li għandek bżonn dwar ħidmet l-Aġenzija tista' ssibha fuq is-sit stophate.gov.mt u tista' tkun assigurat li l-professjonisti kollha tal-Aġenzija se joffrulek l-aqwa protezzjoni u appoġġ. Aħna qed ngħidu li meta tiġi għandna hija mod konfidenzjali, m'hemmx għalfejn jkun jaf kulħadd ġej tagħna tnaqduk għandna nies professjonali on board, nibqgħu mixi miegħek it-triq kollha sakemm inti terġa' titla' fuq saqajk, sakemm inti terġa' tirkupra minn dak li jkun ġralek.